Permezz ta' avviż legali li se jidħol fis-seħħ mill-bidu tas-sena d-dieħla, ħaddiema tal-kontrattur u ħaddiema impjegati dirett fuq il-post tax-xogħol ħajibdew jitħallsu indaqs għall-istess valur tax-xogħol. Id-direttiva li tiggarantixxi paga ugwali għal xogħol ta' valur indaqs se tiġi pubblikata t-tlieta fil-Gazzetta tal-Gvern u fost oħrajn tistipula li ħaddiema ingaġġati fis-settur privat minn temping agencies u aġenziji tax-xogħol għandu jkollhom id-dritt għall-istess paga u kondizzjonijiet tax-xogħol ta' ħaddiema oħrajn li jkunu tal-post. F'laqgħa l-ġurnalisti ġie spjegat li b'din ir-riforma se jitħarsu drittijiet bħal ħin tax-xogħol u tal-break, sara, perjodi ta' mistrieħ, xogħol ta' bil-lejl u l-lif ta' matul is-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-fabbrika tal-General Soft Drinks fil-Marsa, il-Prim Ministru Robert Abela qal li jemmen li l-ħaddiema jixirqilhom li jkunu smati l-istess u jieħdu bid-dritt dak li ħaqhom u dak li jkunu ħadmu għalih. Hija storika għax qed tfisser rivoluzzjoni fuq il-post tax-xogħol. Jiġifieri li għall-ewwel darba fis-settur privat se jkollok l-armonizzazzjoni ta' kundizzjonijiet tax-xogħol ta' bejn il-ħaddiema tal-kumpanija u l-ħaddiema tal-kontrattur se tfisser illi l-ħaddiema tal-privat tal-kontrattur privat se jkollhom it-take home pay tagħhom illi se titla' fuq bis-saħħa. Li tfisser ukoll realtajiet għal min qed iħaddem tfisser wage bill li se jkunu għal ġifieri dawk huma realtajiet il qegħdin nitkellmu dwarhom. Dr. Abela sejjaħ din ir-riforma bħala rivoluzzjoni fil-qasam tas-suq tax-xogħol u sostna li permezz ta' dialogu il-Gvern irnexxielu jżomm il-paċi industrijali għax is-settur privat fehem li kien wasal il-mument għal din il-bidla. Qal li din ir-riforma għandha lan li ssaħħaħ id-drittijiet tal-ħaddiema u se tolqot mijiet foqsma bħal dik turistika, tal-ospitalità u tal-manifattura. Dr. Abela qal li din ir-riforma diġà twettqet fis-settur pubbliku u kien wasal iż-żmien li tiġi estiża għas-settur privat bħalma kien imwiegħed fil-programm elettorali tal-Gvern. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul spjega li l-liġi l-ġdida tot tal-ħaddiema kollha kemm dawk b'kuntratt fiss jew indefinit. Fisser li dawn il-ħaddiema se jkollhom id-dritt li jitħallsu bl-istess rata li jitħallsu biha il-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol li jintbagħtu jaħdmu fih. Spjega li f'każ li r-rata hija inqas minn dik li tingħata mill-Aġenzija tax-xogħol, il-ħaddiema se jitħallsu paga ogħla. Saħaq li aspett ieħor kruċjali tal-liġi hija dik li tassigura kondizzjonijiet tax-xogħol ugwali u għalhekk ħaddiem ta' temping agency mhux biss se jkollu dritt tal-paga ugwali daqs il-ħaddiem ieħor li jaħdem fir-rwol simili, iżda se jkollu dritt igawdi minn kundizzjonijiet ugwali bħalma hu il-lif, il-break, is-sara u anke protezzjoni marbuta ma' saħħa u sigurtà.